beard and said Mirko, e lum anti video alico liua poesia liktib tiena stess tajet issa dina il poesia ti tratta duar il contratturi tal bini issa jena del poesia ti tajin tajet u leħanejt kif il-ħossin. Issa, għaw minn forsi bleħanejt, ħanejt il-verita li huwek imma ma naħsibx li l-kuntratturi kollha huma l-istess. Avorja, ħanejtlek illum kbir il-flus sar waqwa mill-ħajja tal-bniedem. Dik li ngħid jien. Il-flus sar waqwa mill-ħajja tal-bniedem. Il-flus naraw l-ewwel qegħdin. Jien mhux qed ngħid li il-flus mhux importanti għax bihom irridu ngħixu, nammettu irridu ngħixu bil-flus, imma meta inti il-flus tagħmluhom alla tiegħek, hemmhekk inti il-flus ma tkunx taf kif għandik tgawdihom, anzi dejjem taħtaf l-aqwa jkollok ħafna taħt rasek. U ma jimpurtax minn min qed ibati jew min jista' ikollu xi konsegwenzi, tant il-flus jagħmluhom lil dawk li jibnu, mhux qed ngħid kulħadd, imma l-biċċa kbira minnhom, li ma jibdewx jaraw xejn u ma jqisu xejn il-ħajja ta' ħadd ieħor, l-aqwa jidaħlu l-bellili. U mbagħad biex huma jidhru bħal speċi jgħattu d-nubiet tagħhom, tajjeb. Jgħidu lek għax qed indawru l-ekonomija. Allora u l-gvern għalhekk qisu qed ħallihom jagħmlu li jridu għax il-gvern bir-rispett kollu leh l-ekonomija importanti għalih. Alright, jiġri dik l-aqwa ħallihom mbagħad meta niġu biex jagħmluna ratings l-Ewropa u hekk inkunu minn ta' quddiem aħna qisna bħal speċi jgħidu għara naqra Malta biċċa tikka kemm għamlu l-suċċess. Għax dik li naraw aħna l-Malti, suċċess, il-gvern Malti suċċess jara. Mhux ħajara il-ħajja tal-Malti li tkun il-poplu Malti kollu ikun qiegħed tajjeb l-aqwa li nidru sbieħ mal-barat u mal-Ewropa u mbagħad minn ibati ma jimportax, basta aħna mal-Ewropa nidru il-punti u nieħdu ratings tal-aqwa nies u liġu minn ta' quddiem fl-affarijiet biex nimpressjonaw li aħna forja tikka żgħira fil-Mediterran imma importanti. U din irrid tgħid jiġifieri il-kuntratturi rispett m'għandhomx xi ħafna minnhom moħħhom fil-flus u ma jqisu xejn aktar moħħhom biex jaħtfu. Qisu bħal meta bniedem għandu xi ħaġa u jrid iktar, mhux kuntent bli għandu. Kif qed ngħid, il-flus importanti. Imma m'għandix tagħmilhom alla tiegħek laqqas imbagħad ta' li qishekk dejjem tridu trid taħtaf l-hemm u trid taħtaf l-għaw. Jien ma nafx daw. Għax biex tgħix dil-ħajja hekk ta' bħal daw in-nies ma tkunx mistrieħ moħħok bil-fors. Għax dejjem tewden kif ħa taħtaf l-hemm, kif ħa taħtaf l-għaw, kif ħa tieħu dak il-tender biex inti kemm se jkun iddaħħal iktar flus. Qed ngħid, il-flus importanti imma jew nibbilanċjawhom mal-ħajja mhux il-flus jieħdu over ta' kollox u ma nqisu xi ħajja ta' ħadd ieħor fil-periklu kemm jaqgħu postijiet qegħdin. U ġieli anke waqgħu postijiet li kun mibnin fejn kun qed iwaqgħu u mitu n-nies. Nieħdu ta' miljan paċ minn għalija mi qed ma nafsu s-sena l-oħra. X'ġara minn bagħadha mhux il-familja tagħha u l-kontratturi beqgħu għaddejjin ma qisu xejn tal-aw il-qort insomma bekkun miedi bla aħalsu l-flus għax ikellhom minn fejn jagħtu l-avukat importanti l-flus u jgħalqu ħalkom. U qisu ma ġara xejn, imma ta' forsi nagħmlu xi ħaġa biex ngħidu wara miskina, ħalli inqajmu naqrew jernes biex dawk li jkun noqogħdu naqra attenti. Ma daw insomma daw huma gimmicks, tajjeb għax il-poplu ma dik li gimmicks jagħmel dawn l-affarijiet.
La leo l-ħafna, un-bad, imut kollox, parole bissadul poplu malti, għan jida strit, tajje. Kultant, imnalla jkunu daw laqdiet li jamlu ċertu protesti, għax bijom minna u minna naslu ximkien, tajje. Mela, issa għan aqralkom il-poezija l-tibtien, tajje, li jisima il-kontratturi tal-bini. Ħalluna intellow il-bini, blokok fuq xulxin, ximportana mil-ġirien li jinsabu imwerri. Laqwa lil-flusna elaw bil-fatti u mux bil-kliem, insiru aħna sinjuri bl-ekonomija timxi l-qoddim. Ħalluna lilna nibnu tal-ekonomija indawru l-flus. Aħna żgurin gawdu u maħna tal-gbarat l-rjus. Minħabba l-biża ta' ħaddieħor mhux sew li aħna nbagħtu u min jinsab imwerwer aħna ma nagħtux kasu. Jekk ħa noqogħdu nibżgħu f'Malta ma jsir xejn bl-ekonomija tfalli u nintlew bid-dejn. U jekk xi bini jġarraf dak ikun id-destin u aħna nkomplu ngawdu, importanti li nibqgħu mal-ħajjin. U dik kienet il-poezija li tibtien kuntratturi tal-bini, id-dedikata lilhom. Issa kifed, daw mhux qed ngħid għall-kuntratturi kollu ma biċċa kbira fejn jidħlu l-flus mod inqisu xejn hawn Malta. Xejn ma tinqisu, maħna fil-flus li nsiru sinjuri miljunarji, ma jimportanix għax ħadd ieħor tibati, laqgħu li aħna nkunu tajbin. Mbagħad nippruvaw indaħlu l-ekonomija biex bħal speċi hemm skuża għaliex qed nagħmlu hekk u ma nqisu xejn. Jiela qed ngħid dawn l-affarijiet ma naqbix magħhom. Anka dal-bini kbir li tiela, mhux qed ngħid il-bini mhux importanti, ta' ħbieb m'hux qed tibni trid. Imma hemm limit u kif ukoll tibni, mhux tibnu bla ftakru hawn Malta m'hijiex l-Awstralja tista' taqbad u tibni fejn trid għax għandek il-kobor, hawn Malta ċkejkina. Issa ma nistgħux aħna waqgħu ninkissru il-bilda ħadd ieħor nieħdu milli li min natura biex nibnu għax ħa nispiċċaw qisna Dubaj. U aħna Malta irrid inżommu l-identità tagħna, il-kultura tagħna. Malta ma tistax ikollha l-kultura ta' Dubaj ifmuni għax jekk Malta titlef l-identità tal-kultura. Daqshekk spiċċajna. Imma waħna qed naraw il-flus. Qed naraw li Malta rridu nagħmluha minn biċċa tikka fil-Mediterran. Tajjeb li jekk tagħmlu subek fuq il-mappa tagħtija l-Malta. Daqs kemm ma tidherx, b'għawdex kollox, ma tagħtihom. Alright? Li ma tinqisu xejn. Ġifieri bħal speċi aħna żgħar. U ma nistgħux hawn Malta inkunu bħal barra, nibnu bħal barranin. Barra għandhom il-kobor, għaw maħniex kobor. Mux nġibu skuza bl-ekonomija, għor rajt bib. Nispera li dan li klimnet najt ma jaqqax fuq id-nejn torox. Jiena għattilkom il-ħażin nġiridlu. U li kieku t-tini saħti ħanajdilkom li kieku mandiġ il-fajbro malajġa naqqad grupp. Naqqad grupp ta' nies. Nies bis-sinsla tajjeb u jekk hemm bżonn anke violenza tkun hemm issir il-violenza iva. Għax b'hekk biss l-affarijiet jistgħu jitranġaw. Bil-paroli ma naslu mkien bib. Bil-violenza tittasal. Tafu jien il-violenza mibliex magħha. Imma kultant ikellek tasal tagħmel affarijiet li biex timxi l-qudiem trid tagħmilhom. Avore jkunu forsi xi qed żiena f'għajnejn in-nies għax inkella ma tasalx imkien. Jiena dik li jiddispjaċini għax saħti ma tinix.
Așchie cu el, nu-și parole pe care contar. Pandies, lui poate un voit, o mea stunchin. Grup, dar ești bisens la o violență. Aș bec bis, tiscă de range la foară ei. Este vor să idului, aș în violență hazina. Ei idului tridu, viera violența hazina. E mama menu, demel, hbib. În violența am bzon, bi, i rangeau la foară ei. Aș bec parole, ma nas lunchin, ho, că m-au familiei batu. Gioh, pa, nies bladar, nies ei și-o fel garașie, o fel caravans. Un batar al contractului gata fel flus. Ja? Ec seu allora, ec omul fo da un poplu malti e hasra. Ienet ne-ai dir com, ien sahte matteniș, aș che cu geamil, ca din, che cu geahat trigni fideia, u tarau la ariet, kif kienu i trangeau bieg. Ien nasal da, kelma, kelma, Muș parole pe hal certonies. În paci paci bes, sunt bat de bzamen delni, e rec neit n-am, rec n-am lu. În masah te mattiniș bir. All right? Niște lui că l-am nis forse min flo, că li am lu dar et niște in. Aș bec bes la fără din trangeau. Muș atin șere de violența, cum unii. Muș atin șere de violența, în mamal hazin. Eptit cum, violenti. Aș bec bes din trangeau, aș hadu bazul dacă li cum. Aș bel parole dacă le-i cum, eu îi plec halile că faci faci fel voit, o bai se lișei. În red, e na contra violența, e mă cer că nu este principiul violența, bieb, importanti, de red neit. O că vede zil cum e sahte mattiniș, bești n-a amel de liniște, aș chie cu cont ni hurnic nu tarau, chif la fără de în bedlu, palma bedel malta mintof, ta e, ni bedel la fără de nu col cont. O la fai cu iju, iju cu sub post. E ma nisphali, ma sipși, în lum. E niscol la parole, o mai ias lunghien, o bec, anca Facebook-a alatu, hanei dil compiep. Aș diclin o tnis ma hafna parole ta nisa, e irdu, o mai am lu șei, ma nizzinieșin, allora talana il Facebook-o da se, o mai lati ca schat. O am lu tridu, o le-o jobcom, o o tugel gru, aș iena minis paroli în ma fatti. Ne spera li dalle iet. Te se moh bib, et nei du blat bar serieta, i man de schna pe eu vol sa spu, et nei de cașet nipsa, et ce tiau, mi am batem vera mi fai vrom malaigia, o mi ne batem mi fai vrom malaigia, mai istaș, bil-malti jiġġieret bil-forza. Vorrej, anka dal-kljiem li qed ngħid issa qed nistrapazza fuq saħħti jien bħala ġożmar mar bil-fajbro malajġa. Vorrej, għax mhux tajb għalija l-inkwiet. Imma meta nara ċertu affarijiet jien jiddispjaċini għax jiena Malti. U nħoss għal ħadd ieħor minn qed ibagħti. Vorrej, jien anka dan kif qed ngħidilkom dan hija minn l-ħsara dal-qed ngħid issa dak mhux pa il-kliem imma għax qed ninkwieta. Ukoll ħsa aħseb wara nuża l-forza kemm nagħmel ħsar iktar. Orrej, għax kieku differenti l-affarijiet isiru huma taw Malta taraw kif kienet tiġi differenti. Imma l-mulej marradni u sa min jafali forsi bat il-fajbro malajġa. Għax jaf li forsi jien nista' nagħmel rivoluzzjoni? Ma nafx. Ma memx tagħmel, nixtieq ikun hawn nies li jieħdu inzjattiva għax bil-paroli ma taslu mkien. Dik li rrid neħbib. Nispera li oġbitkom il-poeżija u anka dak li għedtilkom. Għedtu għax muġuħin, għax jien ma rridx nara nisibatu, nisibatu l-ġuħ, nisfoqra u ħaddieħor f'gatt fil-flus, ieħor flus ta' ħaddieħor u l-ħaddieħor jkissru jifarku. Jien bien ta' kuxjenza, għaw ħafna minn ma jaħminnix li li jobodi u jaħsbun xi wieħed kiesa u gardira. Imma jina bniedem, patriot Malti. Orrajt, u jien nħu pjeċir nara li kulħadd ikun kuntent, mhux sezzjoni fgata mill-flus u sezzjoni oħra qasam ta' fejtoqgħod. Orrajt, u l-gvern ma jimportax, il-gvern l-aqwa li l-ekonomija, l-aqwa ratings tal-Ewropa li jtuħ il-Finch u l-oħrajn u dan dak l-importanti għall-gvern. Orrajt, u ma jqix xejn, l-aqwa jdaħħal il-flus il-gvern. Dak l-importanti, u mhux sew dawn l-affarijiet.
Mosseu. Mux mbagħad noqogħdu ma tiġrix ħaġa, noqogħdu nilagħbu bid-diskors wax ngħidu jew xi ħassra miskinek u għax ġarek u għax ġarek. L-affarijiet jiġru għax aħna mhux qed nagħtu każ. U l-poplu Malti għandu tort minn imut dawn l-affarijiet ta' bil jaqxi post jew hekk. Alright? Mhux inħallu il-kontratturi b'qgħu għaddej isu xejn mhux xejn. L-ewwel il-ħajja tal-bniedem u mbagħad l-ekonomija kbir. Alright? Ħani qafaw, tajjeb, għax mhux qed nagħmel ġid li saħħti. Imma meta nara ċertu affarijiet jien isiru qalbi tuġani għax jien għandi qalb. Ħafna ma jaħsbux li għandi qalb għal ħatti u jaħdmu ġew ikkiesaħ, imma m'inhiex. Għamilha miegħi u tkun taf kom kont tkun imqarra jekk taħseb li xi tagħmel kiesaħ fuq iżjiż. Alright? Ma jfissirx għax inti il-vjolenza min hemm ħobb il-vjolenza, imma ma ċertu affarijiet hekk trid tagħmel biex timxi l-quddiem inkella tpaċ u tibqa' fejn tkun. Grazzi ħbieb tal-li smajtuni.